Ir-rebaħat tal-avvent ifakkarna f'realtà importanti ħafna, Alla umana. Alla f'Ġesu Kristu sar bniedem bħalna, jimpurtaħ mid-depressions tagħna, jimpurtaħ minn dak li aħna għaddejjin minnu. Tant kemm jimpurtaħ li minn żmien għal żmien jibgħat l-anġli tiegħu f'ħajjitna biex lilna jqajjimna minn fejn nkunu ħanimxu warajh. Alla qatt ma daħaq bħadd. Ma dejjem mexa b'imħabba kbira. Mexa tant li mhux biss tagħna li libnu biex isalvana imma tagħna miegħu wkoll kull grazzja li għandna bżonn. Ijiex din imħabba minn Alla. Ijiex din paċi. Ijiex din imħabba illi verament għandna bżonn. Alla jinqeda fil-Ġetsemani ta' ħajjitna b'anġli li lilna jresquna leħ, li lilna jatuna lilu, li lilna jatuna l-ħajja x'jatuna lilu. Grazzi mulej li f'ħajjitna inti dejjem magħna, grazzi li qatt ma abbandunajtna, grazzi li f'kull persuna umana aħna nistgħu narawk, nistgħu immissuk, nistgħu nisimgħuk, nistgħu nħalluk tibdilna ħajjitna. Grazzi mulej li munti mhux tal-li ma trix tiddivorzjana, mhux tal-li ma trix tibatna l-barra, mhux tal-li mulej ma trix li l-inna tħallina bi kwiet imma l-inna tridna viċin tiegħek. Grazzi mulej u kompli iftaħ il-qalb tagħna li kompli batinna persuni mibgħuta minnek biex l-inna jagħtuna l-ħajja u l-kuraġġ. Dan nitolbulek missier f'isem Ġesu, bid-dem ta' Ġesu. U bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja memnija l-munej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Iberikkom Alla li jista' kollox f'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.